Meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tat-Times Online, id-deputat nazzjonalista Franco De Bono qal li ser jastieni meta jintalab biex jivvota fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar it-trasport pubbliku. F'Settembru l-kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni Joe Sammu tressaq mozzjoni fejn fiha fost l-oħrajn talab għar-riżenja tal-Ministru Stingat minħabba s-sitwazzjoni preżenti tat-trasport pubbliku f'pajjiżna. Franco De Bono qal li l-Ministru Stingat, responsabbli mit-trasport pubbliku, għandu jerfa' responsabilità politika u jagħmel dak li huwa onorabbli minnu. Għalhekk ser inkun qed nastieni għal Franco De Bono li bħalissa jokkupa l-kariga ta' assistent parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Mistoqsi speċifikament dwar ir-riżenja tal-Ministru Stingat, De Bono qal li dak sta għall-Ministru. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu wara li kienet ġiet ippreżentata l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar l-arriva, il-Ministru Stingat kien qal li dakinhar filgħaxija huwa xorta waħda kien raqat tajjeb ħafna. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Ministeru ta' Stingat tipprova jiġġustifika dak li huwa stess sejjaħ bħala diffikultajiet illi għadhom qed jippersistu fit-trasport pubbliku u li f'xi aspetti aggravaw minn wara l-ftuħ tal-iskejjel. Huwa qal ħadd ma basar li daqshekk malajr kien ser ikun hemm żieda medja ta' madwar 25% fin-numru ta' passiġġieri li jużaw it-trasport pubbliku. Minkejja li fl-istqarrija ma qal xejn iktar tard l-istess Ministeru kkonferma li din iż-żieda tinkludi passiġġieri li qed ikollhom jaqbdu aktar minn karozza ta' linja waħda biex jaslu fid-destinazzjoni tagħhom u li ċ-ċifri tagħhom ma kinux ikkalkulati fuq kemm inbijaw biljetti.